Il-ħamis wara nofsinhar il-qorti fetħet b'urġenza fejn tressaq l-imħallef Raymond Paċ mixli b'korruzzjoni u b'assoċjazzjoni biex jitwettaq reat. L-imħallef ta' 54 sena tiġi akkużat ukoll li prova jinfluwenza uffiċjal pubbliku sabiex fl-istadju tal-appell tiżdied is-sentenza ta' persuna misjuba ħatja fuq importazzjoni ta' droga. L-imħallef Paċ wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih bil-Maġistrat Audrey Demicoli ma taċċettax it-talba għal ħelsien mill-arrest. L-avukat ta' Paċ talab biex issir rakkomandazzjoni biex l-akkużat ma jinżamx fil-faċilità korrettiva ta' Kordin iżda jittieħed fil-Forensic Unit ta' Mount Carmel. Brabta ma' dan il-każ aktar qabel tresqu wkoll żewġ persuni mixlija li pruvaw ixaħmu lill-imħallef. Raymond Caruana ta' 51 sena minn Ħażebbuġ u Sandro Psejla ta' 40 sena mill-Belt Valletta wieġbu li mhux ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom. It-talba nħelsien mill-arrest ukoll ma ntlaqatx. Il-prosekuzzjoni mexxija mis-superintenti Paul Vassallo u Norbert Chappara oġġezzjonaw għal ħelsien mill-arrest ta' tliet akkużati għaliex għad trid tinstema' x-xhieda. Jirriżulta li wieħed mix-xhieda huwa l-kok tar-restorant li jaħdem fih Sandro Psejla. Il-Pulizija saħqet li parti mill-provi li għad trid tippreżenta fil-qorti huma interċettazzjoni ta' telefonati u filmati. Id-diviża għamlet talba sabiex Caruana u Psejla ma jitpoġġewx fl-istess diviżjoni tal-ħabs fejn qed jinżamm Darren Desira. Ix-xahar li għadda l-imħallef Lawrence Quintano issentenzja lil Desira 18-il sena ħabs fuq importazzjoni ta' 2 kili kokaina.